Dak ir-raġġ ta' dawl tax-xemx stajt ma rajtux iżjed. Dan kliem Gianluca Merċieqa li 5 snin ilu ġie wiċċ mal-mewt kif sapruħu fil-wied ta' Birkirkara f'maltempata li għamlet ħerba sħiħa. Kien it-3 ta' Settembru, mar Birkirkara għall-intervju. Niżel minn tal-linja qrib stabiliment tal-ikel u beda nieżel dulluvju. Ftit ħin kien hemm van ftit il-bot minni ġifieri xi ġiex metri kollox. Litteralment ola u telaq mal-kurrent. U sa dak il-ħin l-ilma diġà kien ġifieri ola b'ftit inqas minn metru. Ma kellux fejn imur u ħin minnhom l-ilma ħalilu wkoll. Prova ma jinġarx, imma kien kollu ta' xejn. Astaw ma tkun tista' f'dak l-ilma għax tibda tinbara mal-kurrent tagħmel ħafna ħin taħt l-ilma. U dak il-ħin ġifieri meta tibda tipprova u ma jirnexxilekx tgħid hawnhekk ħanħalli ħajti. Spiċċa bela ħafna ilma u bidejh prova jilqa' rasu biex ma jġarrabx ġrieħi. Jiftakar in-nies mill-galleriji iwersqu jgħidu. L-emozzjonijiet fih kienu mhux ftit. Hemm minnhom niftakar isni kont ħanaqbad naqta' qalbi. U di ġifieri li issa kienet il-punt fej qed minix ħanerġa' ninżel l-isfel ġol ilma għax ġibt wiċċ ommi qudiemi tgħid tipo qasna x'jista' jkun kif tħossha jekk niġi esew xi ħaġa. Kienet il-ġimgħa tal-festa tal-Madonna tal-Grazzja f'Ħażabbar u meta ma felaħx jissara iżjed beda jitlob u jitlob. X'in wasal fejn id-Dipartiment tal-Vatt, jiġifieri wara xi kilometru jinġar mill-ilmijiet, sab is-saħħa jaqbad ma' xi ħadid. Hawn persuna ħaditlu ritratt u sapruħu fil-midja soċjali f'memorja li se tibqa' hemm għal dejjem. Bl-ilma ġej kontrih irnexxielu isib post sigur fejn wara ftit ingħata l-għajnuna. Ix-xokk qawwi u l-ilma kollu li bela ħallew marka li ma jinsiex. Kont rajt ix-xemx qed di stajt ma rajtix jiena. Speċi ta' nerġa' nieħu nnifs qed nerġa' nara d-dawl. Kollox għax meta kont ġol ilma literalment tara ħajtek tgħaddi minn quddiemek qed tawwek jiena. Kont nikbi kuljum kif nara sħabi jew xi ħadd tal-familja nikbi. Kif jien naf ħriġt fil-festa fil-Marċ u nisma' l-banda d-doq nikbi. Jiġifieri, għadni sal-lum meta nisma' l-ewwel Marċ, ġifieri taqbadni dexa bart. Gianluca jemmen li kienet il-Madonna li tagħtu il-grazzja li jibqa' jgħix. Naħseb jien bil-kuraġġ bit-talb li tlabt lilha u bil-kuraġġ li tatni bqajt ma komplejtx ninġar mal-kurrent għax kieku ma nafx kien jiġri. Bla dubju il-festa tal-Madonna tal-Grazzja issa għandha tifsira iktar personali għal Gianluca li ta' kull sena jiftakar x'għamlet miegħu. It-3 ta' Settembru isu l-birthday il-ġdid tiegħi għax vera terġa' titwieled mill-ġdid. Kull ħaġa li tiġri fil-ħajja jien dejjem issa dik tkun dejjem fuq moħħi. Ngħid speċi ta' din għaddejt minn dik jien dakinhar ma ngħaddix minn di. U jemmen li kellu jkun proprju miraklu għaliex wara madwar kilometru jinġar mill-ilmijiet fil-waqt li dakinhar karozzi inqalbu u tkissru u tilef biss iż-żarbun u kellu xi girfa jew tnejn.